Il-ħadd filgħodu il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech kompla fejn ħalla f'ġimgħa li d-diskors fil-Parlament tiegħu ixxokkja lil bosta minħabba l-insensittività li wera. Barra l-Każin Nazzjonalista tal-Gudja, Bernard Grech semma lil Raymond Caruana fl-istess diskors tiegħu kontra emenda li ressaq il-Gvern biex tiġi salvata ħajjet u protetta saħħet l-omm f'każ ta' periklu mill-mewt jew riskju għal periklu gravi. Bernard Grech uża ħafna l-passat biex jitkellem kontra l-emenda li anke tipproteġi lil professjonist u lill-istesshom minn proċeduri kriminali f'każ li tiġi adottata il-prassi eżistenti. Il-Partit Nazzjonalista għandu l-fibra jikkumbatti u rejnija din fil-passat. Kienu bosta li stmerrew id-diskors tal-kap nazzjonalista meqjus bħala misoġinista u dispreġjattiv, iżda Bernard Grech qal li kien hemm min abbuża minn kliemu u ma rridx jitlob apoloġija għal dan. Taret iktar minn 20 siegħa u ridet tagħmel abort. U għax minflok abort, it-tobba u n-nersis tagħna għax prudenti. U dim dak li qal fil-Parlament, fil-Gudja l-ħadd filgħodu Bernard Grech kompla mal-oppożizzjoni tal-establishment nazzjonalista u nfex jajjat u jgħidek. Ser namlu minn kollox.